Ma nistax nifhem kif l-aħħar 50 sena il-livell ta' edukazzjoni ta' pajjiżna baqa' kif inhu. Sosna dan fil-Parlament matul il-jum ta' tnejn il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana kif ċaru tont fl-istess waqt li kien għaddej strajk tal-għalliema attakka l-standards tal-edukazzjoni fil-pajjiż. Dan kif insista li sabiex l-ekonomija ta' pajjiżna ma tkunx ibbażata u influenzata mill-ħaddiema importati minn barra għandna bżonn aktar impjegati b'livell ta' edukazzjoni ogħla. Jien għadni ma nistax nifhem kif wara 40 sena, 50 sena dal-pajjiż li ilu indipendenti u x'naf jien. Il-livell ta' edukazzjoni f'pajjiżna għadu kif inhu. Jien għadni ma nistax nifhem, Sur President, għalfejn illum il-ġurnata wara li nonfqu dal-flus kollha li nonfqu hija xi ħaġa bi kbira biex nofsi tfal iġibu 6 levels ħajkomplu l-iskola postsekondarja. Mela allura jekk nitkellmu fuq ekonomija li trid tkun ħafna produttiva b'setturi li jġibu nies li jkollhom ħin ta' barra minn hawn, dawn awtomatikament they will outprice the rest. L-aħħar studji wrew illi kważi 42% tal-popolazzjoni Maltija għandha edukazzjoni ta' livell sekondarju. Persuna minn 4 biss għandha edukazzjoni terzjarja jew degree mill-università. Clyde Caruana attakka lill-gvern tiegħu stess u sansitra l-modell ekonomiku illi sa ftit ta' snin ilu u kien wieħed mill-uċċu ewlenin tiegħu bil-Ministru jinsisti li hemm bżonn li nimxu minn ekonomija immirata lejn il-kapital u mhux lejn aktar ħaddiema. Fatti li l-Partit Nazzjonalista ilu jinsisti dwaru sabiex jinbidel il-modell ekonomiku minn wieħed ta' kwantità għal modell ta' kwalità u eċċellenza. Irridu nħarsu lejn ekonomija f'dan il-pajjiż, Sur President, u sfortunatament din la naħa waqas oħra da ma tkellmet biżejjed fuqha. We're missing the woods by the trees big time. Irridu konna ekonomija u tisir ħafna xogħol fuqha li kemm jista' jkun tkun capital intensive u mhux labor intensive f'dan il-pajjiż. Clyde Caruana deskriva n-narrattiva tal-kampanja elettorali bħala waħda tal-iskola tan-nuna bl-impartit se joħloq l-aktar impjiegi. Dan fil-waqt li insista li l-popolazzjoni Maltija qiegħda tixjieħ u li għandha bżonn ekonomija bbażata fuq xogħol ta' kwalità u mhux ta' kwantità, l-istess diskors tal-Partit Nazzjonalista. Nispera li tiġi elezzjoni oħra u mhux inkunu jisna tfal żgħar x'inti ħad toħloq 20,000 u ħaj noħroq 30,000. U jisna l-iskola tan-nuna għandna sejrin hekk. Imma ħadd m'għandu il-gazz f'dan il-pajjiż illi jmur hemm barra u jgħid isma' din hija l-problema, b'dan il-mod irridu nindirizzawha u mhux inkomplu nilagħbu għall-gallerija bin-numri. Ironikament, dan id-diskors qalu ftit tarjiem biss wara li l-mexxej tiegħu, Robert Abela, saħaq illi Bernard Grech kienet ikun populista meta appella l-bidla fil-mudell ekonomiku. B'Caruana issa jinsisti illi l-gvern rid jara x'se jagħmel biex iwitti triq il-qudiem.